Kien imiss issa id-ditta tikkonferma r-riżultati li kisbet u mistennija tkompli tikseb l-ekonomija Maltija. F'rapport li fih basret kif se jkunu qed imorru l-ekonomiji madwar l-Ewropa, tkellmet dwar kif Malta mistennija tkompli tara tkabbir ekonomiku. Ingħat ukoll ir-roħs fil-prezzijiet tal-enerġija mistenni jkompli jżid il-konsum. Xi ħaġa li skont ir-rapport li kien ippreżentat il-ħamis filgħodu diġà ġrat fl-2014, riżultat tal-fatt li l-kontijiet raħsu għall-familji. Jinnotat kif dan se jżomm ir-rata tal-għoli tal-ħajja baxxa u ċ-ċittadin ikun jista' jonfoq iktar kemm din is-sena u kemm is-sena d-dieħla. Infiq li se jkun mejjun bil-fatt li n-numru ta' nies mingħajr xogħol huwa wieħed baxx. Ma stax jonqos li Ministru tal-Finanzi jesprimi s-sodisfazzjon tiegħu għal dan it-tbassir. Jiena l-pjaċir li indirizzajt il-konferenza kien doppju għal fatt li l-ewwel darba f'pajjiżna illi kumpanija privata, ġifieri ta' awditurja Ernst & Young, kumpanija internazzjonali wkoll, għamlet tbassir fuq Malta. Għaliex pajjiżi oħra kbar li jagħmluh regolarment. Aħna konna nibqgħu dejjem fuq il-tbassir tal-Gvern illi min irid jemnu min ma jemnux, imma aħna nemmnu fih. Però mbagħad għandna tbassir tal-IMF, tal-Kummissjoni, tar-rating agencies. Ġifieri ħaġa sabiħa li jkun hemm xi ħadd mis-settur privat indipendentement jagħmel tbassir fuq Malta. Ir-rapport jinnota wkoll l-impatt pożittiv tal-proġett tal-impjant tal-gass dell-Limara li għaddej bħalissa. Fl-istess ħin jingħad li Malta se tkompli tikkontrolla d-deficit u li se tnaqqas il-pis tad-dejn. Dawn kollha il-proġetti u l-tbassir dwar Malta kollha qegħdin jaqblu li Malta għandha xiex tkun ottimista għax l-affarijiet mixjin tajjeb ħafna, l-investiment qed jiżdied u t-tkabbir ekonomiku u l-impjeg ukoll. Ġifieri it-tbassir li jagħmlu Ernst & Young fuq Malta jagħtina sodisfazzjon kbir u kuraġġ biex inkomplu nimxu bl-istess rata ta' tkabbir qed nimxu fuqha.